batni fuq sej waħda mill-ewwel għadna ħerġin. Irra meta tifsi tħarqek. Ikollok pereżempju kriżi eżistenzjali. Kull jum ġifier. Kull ċajta tajba fija nofs verità. Jiena fan kbir tal-assur ġifieri. U l-smok. L-smok taqqas il-kulħadd. No gost ninfaqa' kultant ma mhux spess regolarment. X'jagħmel artist? Tipo dejjem ngħidu fuq il-grid li teżisti fl-industrija u fl-ekonomija u l-kostruttura u ma grid imba speċi. Tagħmel l-istess ħaġa. Madonna jkolli qed titnif gom kultant. L-artist Malti speċi tix taħseb dwar il-livell ta' arti. Nies li joġbu lili u li jintrigawni huma dawk li mhumiex laqgħa. Dak li m'għandhomx sinhom sehom ħadd ieħor. Talmenti saker għal dal-affarijiet, ġifier. Saker ma tajlix. Diġanna problema bl-influencers. Leġ, di ta' saker mux tuġob. Immorru l-affarijiet.